Fl-aħħar sigħat fiqu 334 persuna oħra mill-coronavirus f'pajjiżna filwaqt li feġġew 243 każ minn fost 4760 testi li saru fl-aħħar 24 siegħa. Sissa fiċ-ċentri tal-ittestjar f'pajjiżna saru 772,206 testijiet. Mindu beda jingħata l-vaċċin kontra l-COVID-19 ingħataw 133,871 tilqima. Minn dawn 41,621 persuna ħadu t-tieni doża. Fl-aħħar 24 siegħa wkoll anzjan ta' 75 sena u anzjana ta' 76 sena mietu fl-isptar Mater Dei waqt li kienu pożittivi għal COVID-19. Fil-bulettin mediku tagħha, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, qalet li din il-ġimgħa l-awtoritajiet tas-saħħa irreġistraw anqas każijiet pożittivi tal-virus u qed jaraw tnaqqis fl-etajiet tal-pazjenti. L-età medja tal-persuni pożittivi għal COVID-19 din il-ġimgħa hija ta' madwar 39 sena. Għandna l-djar tal-anzjani fil-maġġor parti tagħhom huma tlaqmu kemm l-ewwel doża u anke hemm ħafna minnhom bit-tieni doża u allura hawnhekk għandna wkoll l-impatt fuq id-djar tal-anzjani fejn issa qed ikollna vera ftit każijiet u anke l-ftit każijiet li jkun hemm ikunu każijiet li mhumiex gravi. Il-Professur Gauci spjegat li bħal mu l-każ f'pajjiżi oħra l-maġġoranza tal-każijiet l-attivi huma kawża tal-varjant Ingliż tal-coronavirus u hemm 3 każijiet tal-varjant tal-Afrika t'isfel. Il-Professur Gauci ċarat ukoll dwar l-avviż lekali l-ġdid illi se jillimita l-gruppi ta' persuni li jinġemgħu fid-djar minn 4 gruppi li jgħixu fid-djar differenti għal 2, partikolarment f'każijiet fejn ġenituri ikunu jridu jżuruhom żewġ ulied li jgħixu fid-djar differenti. Ġvint ma jistax ikollok il-ġenitur, iż-żewġ ġenituri u jkollok żewġ titfal li jgħixu f'households differenti jkunu qegħdin jiltaqgħu flimkien għaliex dawk ħajjiġu 3 households. Il-Professur Gauci fakret ukoll li għadu għaddej il-programm ta' tilqim madwar il-Gżejjer Maltin u konfermat li 80% ta' dawk li għandhom aktar minn 80 sena diġà tlaqmu. Hawn appellat ukoll li f'każ li persuna għandha 80 sena jew aktar u għadha ma rċivitx l-appuntament tat-tilqima, tikkuntattja l-awtoritajiet tas-saħħa fuq in-numru 145 biex jinħarġilha appuntament. Bħalissa fl-40 ċentru tat-tilqim fil-Gżejjer Maltin qed jitlaqmu dawk li għandhom aktar minn 60 sena. Minħabba li dan hu grupp sostanzjali ta' persuni, il-Professur Gauci spjegat li l-inviti għalihom qed jinqasmu fi gruppi.